nitolbuk natuk ġieħ hawn friġlejn l-altar tiegħek iltqajna biex nofrulek ix-xogħol u l-mistrieħ. Kun islim u l-għajnuna ta' ruħna biet minna kull ħsara kull dnub inweduk imħabbitna għal dejjem fik tamitna intlena tal-qlub. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ħutija jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa dan il-jum solenni. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġel Qudiesin kollha u lilkom ħuti
biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien. Gloria in excelsis Deo. Miserere nobis, tu solus sanctus, tu solus Dominus,
Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. O Alla, inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-Messija u l-Mulej. Bil-ħina tiegħek għamel li aħna li għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej konsagrani, biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin, bat nindewwi il-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex nfarraġ lill-imniktin, biex nferraħ lil dawk li jibku f'Sion, nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt ta' ferħ flok il-bis tal-vistu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-Mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bissewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem, nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u lidhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbierek mill-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Flimkien? It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Sibt il-David għaddejti biż-żejt imqaddes tiegħek li ktub u tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijek. Flimkien? It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tiba tiegħek, b'ismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu u jsejjaħ li int missieri u Alla tiegħek, fortizza u salvazzjoni tiegħek. It-tiba tal-Mulej irrid dejjem nanni. Għanim il-ktib kom muslim minan Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten ta' dinja. Lil dak li ħabna
u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu u missieru. Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Araw, ġej fis-sħab u l-għajnejn kollha jarawh ukoll dawk li kienu nifduh. U r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabbtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, Amen. Jien huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-Mulej Alla, li hu u li kien u li għad irid jiġi dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej. L-Ispirtu tal-Mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Flimkien? Gloria u tifin il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu konsagrani, batni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, u d-dawl mill-ġdid lill-omja, irrott il-ħelsien lill-maħqurin, u nxandar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġala l-ktieb taħlura lill-qaddej u għad bil-qeda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum intom u tisimgħu. Il-kelma tal-Mulej.
Dan il-kliem seħ intom u tisimgħu. Il-kelma ta' Ġesu toħloq pont ideali bejn il-profezija ta' Iżajija u l-ministeru tiegħu. Il-ministeru tiegħu li ju ifissru billi jażel il-profezija ta' Iżajija li smajna bħala il-profezija programmatika tiegħu. Profezija li titkellem dwar id-dawl, il-ħelsien, kelma ta' faraġġ, ta' ħelsien u ta' ġid lil minu fidlam u l-minu imjassar. Kelma sabiħa, evanġelju, aħbar tajba anke għalina s-saċerdoti f'din il-għodwa Quddiesa. Illum it-2 ta' April ma nistgħux ninsew ta' San Ġwan Pawlu II fl-10 anniversarju mill-mewt tiegħu. Dakinhar 10 snin ilu bkejnieh u bkietu magħna l-Kattoliċi id-dinja kollha. Nixtieq infakkar illum il-motto li kien għażel innifsu sa minn dak il-jum meta żagħżugħ fil-Knisja parrokjali tiegħu quddiem ix-xbieqa għażiża tal-Madonna ikkonsagra lilu nnifsu lill-Alla lis-sapjenza divina skont kif jgħallem San Luigi Maria Grignon de Montfort lill-Alla permezz ta' Marija. Totus tuus. Dan il-kliem li kien ukoll programmatiku għal Papa Wojtyła b'xi mod jiġbor il-konsagrazzjoni tagħna lill-Alla u lill-Knisja, lill-poplu Quddies tal-Mulej. Totus tuus. Dan il-kliem jiġbor il-qalba u l-intimità tar-raj li jixtieq jiġbaħ lir-raj tajjeb u sabiħ li jagħti ħajtu għall-merħla tiegħu. U li kull meta jiltaqa' ma' persuna b'mod speċjali id-dajjef li mwarrab dak li huwa mkisser bil-kliem, bil-ġesti, bl-imħabba lil dik il-persuna jgħidilha totus tuus ego sum. Mhix ħaġa faċli. Mhix ħaġa faċli tgħidhom il-kliem u tgħidhom b'qalb safja. Mingħajr reba li taf minflok tibni lil persuna l-oħra tkissira jew tumilja. Totus tuus. Lotja tagħna hija kasta jew nixtiequha tkun għalhekk inqerru ta' spiss nimmaġinana u nawgura. Trid tkun għotja libera li tillibera lil-qalb tagħna u tiftħilha ix-xefaq tagħha għal imħabba verament totali. 10 snin ilu il-mulej bħala rigal tagħna lil Benedittu 16 li wkoll fl-episkopat tiegħu bħala motto għażel frażi mill-Apostlu Missierna
cooperatores veritatis. Aħna edin biex nejnu kooperaturi tal-verità. Il-verità fuqna nfusna, fuq id-djufija tagħna, imma anke fuq il-ferħ tal-vokazzjoni tagħna u l-verità li hija Ġesu. Mhijiex serje ta' dommi, mhijiex serje ta' kmandi jew liġijiet, imma l-verità hija Ġesu. Jiena it-triq, jiena l-ħajja, jiena l-verità jgħid. U meta tajt li inti kooperatur tal-verità, fl-istess nifs qiegħed tajt li inti kooperatur ta' Ġesu. Qed taħdem miegħu biex il-programm li fassal fis-sinagoga ta' Nażaret u jaqra il-profezija ta' Iżajija iseħħ kuljum. Dan il-kliem hija tiseħħ intom u tisimgħu. Il-mulej berikna bil-Papa Franġisku. U jina nħoss li llum aħna unġeddu il-wedijiet saċerdotali tagħna mhux biss ninaqdu mal-isqof tagħna, imma wkoll permezz tal-isqof tagħna mar-Raj Suprem, il-Papa Franġisku. Evidentement mhix kelma faċli għaliex il-Papa Franġisku jitkellem ċar bil-kliem imma iżjed bil-ħajja u bil-ġesti. Imma ħaġa waħda tikkonsla lilna l-koll u hija l-għażla tal-motto tiegħu li mieħux meħud mill-Iskrittura imma minn kummentarju kif tafu tal-għażla ta' Mattew Levi. Il-Venerabbli Beda jgħid eligendo atque miserando dixitei sequere me. U jina nħoss li dawn iż-żewġ kelmiet eligendo, miserando, iridu jsegwu il-vokazzjoni tagħna kuljum ta' ħajjitna. Il-mulej jażilna kuljum, ma jreġġax lura l-għażla u l-kelma tiegħu ikkonfermata mill-arusa tiegħu il-Knisja. Imma aħna nafu li ma dik l-għażla għandu bżonn neħenna lina kuljum. Eligendo atque miserando. U dan huwa il-kuraġġ li nagħmlu lil xulxin illum li l-preżenza tagħkom hawnhekk tagħmel lili u li jiena nixtieq nagħmel lilkom eżies presbiteri. Eżis rajja tal-poplu ta' Alla b'diversi oqsma, mhux biss l-oqsma parrokjali, imma tant oqsma oħra. Illum nixtieq insellem b'mod partikolari lir-reliġjużi fostna. Din is-sena iddedikata b'mod speċjali lilkom, eżies reliġjużi. Aħna bħala presbiterju Malti nixtiequ nirringrazzjaw lil Alla tal-preżenza sekolari tagħkom. Nitolbukom tatuna xhieda sabiħa ta' faqar, ta' kastità u ta' ubbidjenza. Il-mulej għażilkom bażla partikolari
Abbikom b'missjoni mhix faċli. Mhix faċli daqs kemm hi attwali u bżonjuża. Tħossukomx biss statistika ta' stadju fil-Knisja li donnu qiegħed jiżvinta jew jisparixxi. Ejjew illum nitolbu il-grazzja tal-vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi, kemm irġiel u kemm nisa. Ejjew il-preżenza tagħkom eżis reliġjużi ma tkunx biss arkeoloġija tal-ġebel u tal-kunventi li għamilnihom mużewijiet. Imma intom tafu li l-mulej irid jattira segwaċi għal karizmi li tħadnu billi tkunu intom xhieda ħajja tagħhom. Jiena nixtieq ukoll nirringrazzja fil-bidu tal-Ministeru Episkopali tiegħi bħala raj ta' din id-djoċeżi għażiża lil kollaboraturi immedjati tiegħi fil-Presbiterju Djoċeżan. L-aħwa, intom l-għajnejn tal-isqof fil-fom tal-isqof, imma mhux tal-isqof Charles Xikluna, tal-isqof il-kbir li jara kollox saħansitra l-qlub li huwa l-Missier Etern. Intom tiraw il-poplu ta' Alla bil-qawwa tal-mulej. Illum ġejna biex niċċelebraw it-tiġdid tas-saċerdozju tagħna u tal-qawwa sagramentali tal-Knisja aħna nofru lil mulej l-offerta taż-żejt li hu se jikkonsagrah. L-Ispirtu Qaddis tal-mulej jikkonsagra iż-żjud imbierka biex ikunu sinjal tal-qawwa tiegħu fil-komunità, fil-Knisja. Ekku nibdew niċċelebraw it-tiġdid tal-Knisja f'lejt Qaddis, ejjew nitolbu li dan it-tiġdid jinżel fir-ruħ tagħna. Aħna għandna bżonnu dan ir-rid ta' kull sena għax il-qalb tajja il-moħħ iżjed, ir-riġlej forsi jrabbu xi ftit artrite wkoll, imma għandna bżonn nerġgħu niltaqgħu flimkien bħala familja madwar l-isqof biex il-mulej ngħidulu totus tuus. Biex aħna nkunu tassew cooperatores veritatis. Għaliex nafu li hu meta jħares lejna b'dawk iż-żewġ verbi eligendo atque miserando. U li jeżista kull sena bħallum issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-mulej Ġesu ta' semmi s-saċerdozju tiegħu lill-Apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu Qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu u ssiru tixbħuh iżjed billi tiġħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla
fl-Ewkaristija Mqaddsa u fl-azzjonijiet liturġiċi l-oħra, u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj, taqdu dmir qaddis li tgħallmu, imqanqli mhux mir-reba għall-ġid, iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom, uliedi eżiż, itolbu għall-Presbiteri tagħkom biex il-mulej ixerret fuqhom bil-kotra l-ġid tiegħu, ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwasslu komandu li hu l-għajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu ilqa' t-talb tagħna. U itolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku, afdat lili fiċ-ċokon tiegħi. U nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj tajjeb, li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Kristu ismana, Kristu ilqa' t-talb tagħna. Il-mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu u jalla jwassalna l-koll kemm aħna raja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. O Redemptor sume Carmen, temet continentium. Flimkien. O Redemptor sume Carmen, temet continentium. Orfeta alma luce, ac sacrandum protulit, vertoc prona presens turba, salvatori seculi. Flimkien. O Redemptor sume Carmen, temet continentium. Consecrare tu dignare, rex perennis patriae, hoc olivum signum vivum, iura contra demonum. Iż-żejt tal-morda. Inroddu ħajja. O Alla missier ta' kull faraġġ, intrid li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Bit-tiba tiegħek ħati widen għat-talba tal-fidi. Ibgħat mis-sema d-difensur l-ispirtu qaddis tiegħek fuq dan iż-żejt.
li int oġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka Quddiesa tiegħek. Biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u r-ruħ u jeħilsu minn kull dbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jidbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt Quddies tiegħek. B'isem Sidna Ġesu Kristu. Iż-żejt tal-katekumeni. Sin tal-poplu tiegħek. Birek dan iż-żejt. Li ħlaq bħala sinjal ta' qawwa. U saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatjom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-dmirijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom uliet adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha bi Kristu Sidna. Amen. Iż-żejt tal-Griżma. Nimrodu ħaj lill-Alla. Uti eżis nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-Griżma u biex dawk li jindilku biha minn barra jħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. O Alla li għamiltinna s-sagramenti u tajtna l-ħajja, aħna nrodulek ħajra tiba tiegħek li ma bħala. Għaxin fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis u fil-milja ta' żminijiet oġbok turina b'mod tal-għaġeb it-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna. U wara li salva lil bniedem bil-misteru tal-għajt, mela l-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu u baġib kbir għanija b'uffiċċji Quddiesa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru Quddies tal-Griżma int qassam il-għajn tal-grazzi tiegħek lil bnedmin. Hekk li wliedek imwielda mill-ġid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu
isiru ġbija ta' Kristu ibnek u jieħdu sem mill-uffiċċju tiegħu ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjud issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerred bil-kotra d-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-Griżma. Żejjen bid-dija tal-qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka b'dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox bil-misteru ta' dan iż-żejt ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta int fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu għal dejjem ta' dejjem. Redemptor sume carmen, emet continentium, arbor fetal maluce, ac sacrandum protulit, fertoc prona presens turba, salvatori seculi. Flimkien. Consecrare tu dignare, rex perennis patriae, ac olivum signum vivum, iura contra demonum. Flimkien. O Redemptor sume carmen, temet continentium.
tagħtina fejn. Stampira mawx Lawrence. Birek int muli Alla tal-ħolqien kollu, għax it-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal dejjem. Imbirek int muli Alla tal-ħolqien kollu, għax it-jubitek tajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Birek Alla għal dejjem. Inkantaw flimkien. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-nubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem u biħsieb li ma bħalu oġbok tordna lis-saċerdoti dejjem fil-Knisja
għax hu mhux biżżejjem saċerdozju regali, il-poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu, jażel li xuħud u bitqejjed tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru għaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li ħejju għal ulidek. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni taħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir inkantawlek. Għaddis tassew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibne Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Niċċokontana nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Ipse nos tibi perficiat munus eternum, ut cum electis tuis hereditatem consequivaleamus. In primis cum Beatissima Virgine, Dei Genitrice Maria, cum beatis apostolis tuis et gloriosis martiribus, et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetuo apud te confidimus adiuvari. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Arċisqof Charles, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ilqa bit-tieba it-talb ix-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Inti fl-ismawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun l-dritt li fis-sema hekk dafnat, obżna ta' kull jum għatina għalma naħfru l-minu għati għalina u la daħħalniex fit-tiġri iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għati jaslimu laqda li intrit fija, inti tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma solix titwota.
Gesù
Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Simul ergo cum in unum congregamur, ne nos mente dividamur, caveamus, cessent iurgia maligna, cessent lites, et in medio nostri sit Christus Deus. Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Simul quoque cum beatis videamus, glorianter vultum tuum, Christe Deus, gaudium quod est immensum, atque probum, secula per infinita, seculorum. X'tinfakkar illi l-lejla ċelebrazzjoni tal-ikla solenni tal-mulej se tibda fis-6:30 imexxi Monsignor Arċisqof fija jkun isir ukoll ir-rid tal-ħasir tar-riġlej se jkunu 12 irġiel magħżula b'responsabbiltajiet diversi u mbagħad wara t-tqarbin issir proċessjoni lejn l-artal tar-repożizzjoni u wara mbagħad l-Arċisqof flimkien mas-saċerdoti nerġgħu nitilgħu lejn l-artal fejn kif titlob il-liturġija jitneżżaw l-artali, sinjal tad-dieqa għall-mewt tal-mulej. Mbagħad wara jibdew il-vizi li jdumu hawn qisu sa xil-11:30 ta' bil-lejl. Għada jum il-mewt tal-mulej nfakkar li hemm l-obbligu tas-sawm ma jistax jittikel il-laħam minn dawk li huma obbligati. Filgħodu fit-8:30 aħna l-kapitlu saċerdoti ikonna talb quddiem Ġesu magħluq fl-Ewkaristija, għandna kodba apposta biex min jixtieq jingħaqad magħna wkoll b'dak it-talb. Wara l-ofsinhar mbagħad fit-3:30 tibda l-azzjoni liturġika bil-kant tal-Passjoni skont San Ġwan, it-talbiet solenni, l-adorazzjoni tas-salib u nagħlqu bit-tqarbin imqaddes. Nhar Sibt Lejt il-funzjoni fil-għaxija tas-lejt tal-mulej tibda hawn fit-8:30 dawn il-funzjonijiet kollha jmexxihom Monsignur Arċisqof. Mhux se ngħid ħinijiet jien, ngħid fuq it-tqassim taż-żjud kif se jsir. Ġifieri l-konċelebranti li mhux se jitilgħu għaż-żjud jistgħu jimxu wara s-salib tal-proċessjoni. Dawk li l-kappellani ġifieri dawk li se jiġbru żjud jitilgħu hawnhekk jieħdu żjud mingħand l-Arċisqof u mbagħad ikomplu mal-proċessjoni. Nitolbu fiċ-ċokontana nitolbuko Alla li tista' kollox biex aħna li ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek jisħoq inna nsiru l-fwieħa ta' Kristu li għax u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
L-aħwa eżis. Għadna kif berikna iż-żejt tal-Griżma, tal-katekumeni u tal-morda. Biex jidher iżjed il-misteru tal-Knisja bħala sagrament ta' Kristu li jqaddes kull realtà u kull sitwazzjoni tal-ħajja. Issa se jiġu għafdati dawn iż-żjud fidejkom, eżis saċerdoti, biex permezz tal-ministeru tagħkom tinżel tammar il-grazzja ta' Alla li ssaħħaħ u tagħti l-ħajja. Minħabba li huma sinjali tal-grazzja ta' Alla, araw li dawn iż-żjud jiġu miżmuma u venerati b'qima speċjali. Jalla l-persuni, l-postijiet u l-oġġetti li jindilku bihom jiddu bl-istess qdusija ta' Alla. Li b'don tal-aġeb tal-imħabba tiegħu ried li fis-sinjali sagramentali jiġġeddu b'mod mistiku il-ġrajiet tal-istorja tas-salvazzjoni. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Qabel immorru, ħudu paċenzja, d-doqxa lissa. Franz, fejn qiegħed Franz Abdilla? Inti l-lista ġibta tas-saċerdoti? Wow. Għax di ħaġa li xtaqta imma għadna ma ddeċidejniex kif se nagħmlu, ġifieri aħfruli. Tal-bidu iżarbuni żaqżaq, ġifieri. Jiena llum xtaqt fisimkom fisem il-Knisja. Nifraħ u nirringrazzja lis-saċerdoti li din is-sena jalqu 60 sena ordinati, il-kanonku Dun Ġwan Borċ u l-kanonku Dun Giuseppe Mikallef. U anke Patri Angeliku Vella u qiegħed rikovarat qaluli Patri Angeliku ma setax jiġi imma iċ-ċabċiba nagħmlu wara xil-lista baqali ġifieri għax inkella jiġu bħall-Oscars u mhumiex. Nixtieq ukoll nirringrazzja u nawgura lis-saċerdoti li jista' l-grazzja tal-la twila li għalqu 50 sena ordinati ġifieri ordinaw fl-1965 meta jien għamilt l-ewwel tqarbina. Dun Luigi Aġus, Dun Giuseppe Brincat, Monsignor Dun Joe Buġeja, il-kanonku Dun Vicenz de Micoli, Dun Kamr Farrugia tal-Gudja, Dun Salve, Patri Emanuel Adami tal-MSSP, Patri Norbert Bonavija tal-MSSP. Ma nafx jekk jgħidulkomx patri intom tal-MSSP, le suppostu jew iva. Insomma tal-MSSP hemm Vincent Magro u Bernard Manġon, u mbataw il-Karmelitani Samuel Abela, Lino Brincat, Joe Farrugia u Guido Mikallef, għaw is-Salesian Frank Clifton, u żewġ Ġiżwiti Stephen De Raffaele u Anthony Gallia. Nixtieq ukoll nawgura daw is-saċerdoti li dis-sena jalqu 25 sena. Ġifieri ġew ordnati fl-1990. Fader Roy Galdes, Fader Ray Toledo, Fader Vic George Vassallo, tal-MSSP Silvio Bezzina, żewġ Agostinjani Ray Franca Lanza u Franco Grek, Salesian ta' Don Bosco Joe Portelli. Nistgħu nagħtuhom ċabċipa ta' ringrazzjament. Issa naħseb nistgħu mmorru fil-paċi ta' Kristu. Neġgħu ngħiduha. Ħadlek postok imma insomma mhux l-ewwel darba li żedkom.